sa minn qabel il-festa tal-bambina tas-sena 2019 bdiet tiġri l-kelma li l-parroċċa tan-Naxxar kienet sessir kolleġjata. U tassew hekk kien. Fil-fatt, nhar il-jum ta' 28 ta' Wissu tal-istess sena, il-jum li fih noħorġu l-istatwa tal-bambina min-niċċa, jiena bħarar ċibrit fuq xewqa tal-maħbub Arċisqof tagħna, solennement minn fuq il-pulptu rajt id-digrit li kien jgħid li n-Naxxar għandu jibda jitqies bħala kolleġjata. Digrit li kien iġib il-firma u s-siġil tal-istess Arċisqof Monsignor Charles Giulch Cluna. Naturalment, m'għandix xi ngħidu, din l-aħbar intlaqet b'applawż kbir minn dawk kollha preżenti. Biss ejjew nippruvaw nifhmu aħjar x'infissru meta ngħidu kolleġjata. Hija onur, hija privileġġ, hija dinjità, jew aħjar hija responsabilità. It-twaqqif ta' kolleġjata jurina kif nistgħu ngħixu aħjar it-talba li Ġesù talab għad-dixxipli tiegħu. Ħajkunu l-koll ħaġa waħda. Dan hu xtaq Ġesù mid-dixxipli tiegħu. Dan ifisser mela li l-ġieħ ta' kolleġjata hu meta tassew tkun xhieda ta' dak li talab Ġesù. Ħajkunu l-koll ħaġa waħda. Ibda mis-saċerdoti, mil-kanonċi effettivi u dawk onorarji li jkunu jiffurmaw dan il-kapitlu. L-istedina hi biex jagħtu xhieda tassew li jkunu l-koll ħaġa waħda. Imbagħad naturalment tkompli wkoll f'dawk kollha li b'xi mod jew ieħor jieħdu sehem f'dina l-kolleġjata. Ikun ta' ġieħu onur meta l-kolleġjata tkun tassew espressjoni ta' unità, ta' għaqda. Il-kolleġjata Turina kif għandna naħsbu tassew f'dak li hu l-iktar importanti fil-ħajja tagħna ta' Sara. Kif tafu, mal-kolleġjata ikun hemm ħafna affarijiet sbieħ u ta' ġmiel anke f'din l-istess knisja tagħna. Insibu tiżjin, dekorazzjonijiet, il-biss sabiħ li kollhom espressjoni ta' din l-kolleġjata. Kull darba, il-kelma ta' Alla tfakkarna f'dan li aħna għandna nurbtu qalbna ma' dak li jibqa' għaldejjem. U nużaw is-sabiħ u l-ġid ta' din id-dinja imma b'mod li qatt ma nitilfu dak li jibqa' għaldejjem. Għalhekk, kull darba li naraw il-kolleġjata li għandha tfakkarna f'dak li hu l-iktar importanti. L-affarijiet l-oħra hum espressjonijiet sbieħ ta' żmien imma qatt m'għandna ninsew dak li hu l-iktar importanti. Jiġifieri il-ħidma biex il-fidi, l-imħabba u l-karità tkun aktar fil-qalb tan-nies biex aħna nkunu tassew sinjal ta' tama għal xulxin. L-iktar importanti fil-ħajja u dak li jibqa' huwa l-ġid li tagħmel u mhux il-ġid li tkun żammejt int. Għalhekk tajjeb li bħala kolleġjata naħdmu biex nkunu sinjal tal-ġid li jibqa' għaldejjem. Kolleġjata tfisser unità. Imma aħna msejħin biex nkunu strumenti ta' unità mhux biss hawnhekk fil-Knisja imma wkoll fis-soċjetà tagħna, fit-toroq tagħna. Aħna nafu li qegħdin ngħixu f'soċjetà fejn kultant issib id-diviżjoni u l-firda. Is-sejħa ta' kolleġjata hi li nkunu strumenti ta' għaqda, nies li nfejqu d-diviżjoni u l-firdiet. Issa tajjeb wieħed iżomm f'moħħu li l-unità hija mibnija fuq il-ġustizzja, l-onestà, fuq valur importanti fil-ħajja tal-bniedem. Meta ma nagħmlux hekk, l-unità tkun faċċata biss. Għandna quddiemna missjoni u responsabilità. Mela, jekk nifhmu l-kolleġjata fid-dawl ta' dan kollu, żgur li mmorru l-bogħod minn kull privileġġ, minn kull dritt, minn kull titlu jew onur. Mela, jekk nifhmu l-kolleġjata fid-dawl ta' dan kollu, żgur li għadhom postna, żgur li għadu żmienha. Ħa nagħtikom eżempju konkret. Is-sabiħ tal-kolleġjata dehr fl-aqwa tiegħu tul ix-xhur tal-COVID-19. Fejn il-parroċċa kienet ta' sosten u għajnuna konkreta lil tant persuni u familji li fiċċew l-għajnuna b'diversi modi. U aħna konna hemm għalihom. Iva, konna preżenti għalihom. Kemm fl-amministrazzjoni tas-sagramenti kif ukoll meta poġġejna fil-prattika l-opri ta' ħnina. Ejjew f'din għall-festa nitolmu. Ejjew f'dan l-ewwel anniversarju mit-twaqqif tal-kolleġjata Marija Bambina Naxxar. Nagħtu enerġija ġdida, ħajja ġdida lill-parroċċa tagħna
li tħaddam fija territorju tant vast. Ħani fit-twettiq tal-missjoni tagħha tkompletejx il-parir ta' Marija li tat fit-tieġ ta' Kana. Għamlu kull ma jgħidilkom hu. Ejjew f'dina l-festa, għalkemm aħna se niċċelebrawha b'mod tas-soltu bħal niċċelebrawha fis-snin li mgħoddija. Nitolbuha il-parroċċa tagħna tkun tassew xhieda u ta' eżempju. Bin ikunu tassew knisja inklusiva, knisja ta' triq u mhux tas-sakristija. Knisja li tgħin lil dawk li l-aktar huma fil-bżonn anke fuq l-insistenza tant kbira tal-Papa Franġisku. Marija Bambina tberikna l-koll u tipproteġina bil-qawwa materna tagħha.